Il-Prim-Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jagħtilura lin-nies l-arta żon oru spazju bejn Bormla u l-Isla li kellhom jiġu żviluppati bħala parti mill-Università Amerikana ta' Malta. Dr. Abela għal dan fil-programm Extra preżentat minn Xavier Balzan. Nexxielna nilliberaw dik l-erja sħiħa illi kienet se tintuża bħala dormitorji dik li tagħti għall-bib l-Isla, dik se nagħtu allura lin-nies ta' Bormla u tal-Kottonera kollha. Imma mbagħad irnexxielna naslu fuq wiet il-għajn ukoll. U fuq wiet il-għajn ukoll irnexxielna nilliberaw l-erja kollha minn żvilupp, jiġifieri dik l-erja li hija fuq diżett kif ukoll l-erja illi tinsab fejn il-pixxina u fejn il-parkeġġ. Dik l-Università Amerikana seta' tiegħu allura lill-Gvern biex aħna nkunu nistgħu nagħtuha allura lin-nies. Fuq ix-Xandir Nazzjonali tnejn fil-għaxija, il-Prim-Ministru qal li fuq Art Vergini li terġa' tingħata lura lin-nies, il-Gvern sema lin-nies u saħaq li dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet billi proġett ma jitkissirx iżda issir ridimensjoni. L-Università kemm l-espansjoni tagħha fuq il-lat edukattiv kif ukoll fejn huma d-dormitorji se jiġu rilokati f'sit li huwa diġà kommessa l-iżvilupp u allura qed nitkellmu dwar Smart City fejn se jkollna l-ITS. Se jkollna dan l-iżvilupp il-ġdid ta' Smart City u bażikament ikollna erja li tkun motija għal skop edukattiv. Il-Prim-Ministru semma diversi inizjattivi favur l-ambjent u kif iteħejjel il-pajjiżna l-għada fejn l-iskart isir riżorsa u l-kwalità tal-arja tkompli titjieb. Ta' qabilna l-iskart taf kif kienu jimmaniġġaw billi kabru l-miżbliet. Aħna qed ngħidu l-iskart irid isir riżorsa u kull forma ta' skart se tkun qiegħda tintuża. Dak huma l-bidliet illi jrid ikollna aħna l-bidliet fil-kwalità tal-arja, it-titjib fil-kwalità tal-arja. Proġett li nidejna ta' ħassab dan jagħmel bidla enormi f'dan is-sens ukoll. Tul intervista ta' sija li fija l-Prim-Ministru tkellem dwar il-futur sabiħ li qed jaħdem fuqu għal pajjiżna u semma kif din is-sena mistennija tkun waħda rekord tal-investiment dirett barrani. Sena rekord għandha tkun għall-investiment barrani waqt li nkunu ħerġin mill-pandemija, saħaq il-Prim-Ministru li spjega kif fuq sma oħra bħat turizmu s-settur tax-xogħol mistenni żmien sabiħ. Illi ġej żmien sabiħ u ġej żmien sabiħ u ġa beda dak iż-żmien sabiħ. Qed jurih is-settur tat-turizmu. Semmejtlek aktar qabel il-bookings kif tilgħin il fuq. Qed jurih dak li għandna prospetta tas-sajf, qed jurih imma fuq kollox l-investiment. U l-kwalità ta' investiment illi ġejja lej pajjiżna hija xi ħaġa li verament timlik b'kuraġġ. Qed jiġu huma l-investituri Maltin issed nitkellem, mhux l-FDI, il-Maltin li jiltaqgħu miegħi sa ġimilu qed jgħidu l-isma'. Għandna proġetti kbar li qed inħossu qas għandna fejn espandu iktar u rridu nkomplu ninvestu f'dan il-pajjiż. U dik hija xi ħaġa li verament timlik b'kuraġġ għax meta n-nies jibdew jitkellmu dwar pagi aħjar u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar, jien nista' morant inħabbat il-bib ta' dak l-iżviluppatur u ngħidulhom intom għamiltu l-investiment tagħkom u għamiltu il-profitti onesti tagħkom. Issa rridu naħsbu wkoll fin-nies.